Il-Gvern qiegħed jaħdem fuq il-liġi tal-koabitazzjoni u l-liġi tal-identità tal-ġeneru. Ħabret dan il-Ministru għall-Libertajiet Ċivili Helena Dalli f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha saħqet li l-Gvern jinsab iħares il-qudiem biex iħares id-drittijiet taċ-ċittadini u ta' dawk li qed ikunu ddiskriminati. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet Dalli semmit kif il-Partit Nazzjonalista dejjem żamm lura u beżza u ta' dan ta' diversi eżempji fosthom il-vot tan-nisa u l-pensjonijiet. Itenniet li f'kull ċirkustanza biżmien il-Partit Nazzjonalista dejjem ta' raġun lill-Partit Laburista u fil-każ tal-Unjoni Ċivili tittama li jiġri l-istess. Il-Ministru Dalli qalet li l-Partit Nazzjonalista għadu ma arafx id-differenza bejn Knisja u Stat u Simon Busuttil ipprova jsib forċina mill-Knisja. Stenna li sa jkollu spalla jew forċina mill-Knisja imma li fil-fatt ma rriżultalux hekk u allura issa qed jikkritika lill-Knisja li ma għenitux. Hija semmit ukoll kif bl-astenzjoni kollettiva tagħha l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mmexxija minn Simon Busuttil qed tmur lura minflok timxi l quddiem dan minħabba li qed tmur kontra dak li kien jgħid l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi qabel l-elezzjoni illi għaddiet. Dr. Gonzi kien ċar ħafna qabel l-elezzjoni fejn qal illi ikunu l-esperti illi jiddeċiedu fl-interess ta' tfal. U għatin naraw hawnhekk il-Dr. Simon Busuttil jagħmel pass lura u jgħid illi ma jaqbilx ma din il-pożizzjoni. Meta mistoqsija dwar jekk għad jidħol l-abort f'Malta, l-Ministru Dalli wieġbet li qiegħed tinsab ċerta li l-Prim Ministru żgur ma jridx li l-abort jiddaħħal f'pajjiżna u għalhekk il-Gvern ma jaqbilx ma' leġiżlazzjoni favur l-abort.